kulħadd kelma waħda. Tlifna raġel fuq l-irġiel. Huwa b'dan il-mod li l-Bormliżi jiftakru lil Charles Brignone, raġel ta' 44 sena minn Bormla li tilef ħajtu traġikament nhar il-Ħadd li għadda. L-4 filgħodu mijiet inġabru fil-Knisja dedikata lil Marija Immakulata biex jagħtu l-aħħar tislima lil dan ir-raġel tant maħbub mill-komunità Bormliża, kif kien maħbub ukoll mill-martu Ġozjan u ibnu Romario li kienu mfarġa minn qraba u ħbieb. Waqt l-omelija l-Arċipriet il-Kanonku Joe Mifsud tkellem dwar il-fidi kbira illi kellu f'Alla. Kien jiġi fid-dar talla kull nhar ta' Sebt, iqerru jitqarben. Kien nisrani ta' fidi u mħabba ġenwina. Illum kien l-24 sena anniversarju minn meta sar jaf lil-martu. U ma rridux nifqu biss fuq ir-rabta tiegħu ma' Bormla. Lanqas fuq il-futbol jew ir-regatta. Jew l-marka l-Knisja u ta' barra. Imma nirrepeti l-iktar ħaġa li min jafu mill-qrib jiskopri f'ċar hija proprju il-fidi. Fidi li tagħtu l-istil tal-ħajja li huwa kien jgħix qal il-Kanonku. Tul il-Qudiesa il-qari jinqara kollu minn ibnu Romario. Meta t-tebut inħareġ għal fuq it-suntir tal-Knisja, fost emozzjoni u diqa kbira, ċabċipa għal mibkiċali. Fuq it-tebut tpoġġiet bandiera tal-Kumitat tal-Festa kif ukoll flok li kien jilbes mat-tim ta' St. George's. Kif qal il-Kanonku fil-pretka, fil-ħajja ma jgħodx għandek imma minn int. Preżenti għal dan il-funeral kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u deputati tad-distretti.